emozjonati u kważi bla kliem. Raymond, Caroline, Raiza u Antea li kollha tilfu darhom fl-aħħar ġimgħat kawża tal-kostruzzjoni li kienet issir biswit il-proprjetà tagħhom. Indirizzaw il-folla li nġabret fi protesta organizzata mill-Moviment Graffiti, protesta f'forma ta' mixja li bdiet minn ħdejn l-isptar San-Luqa. Il-ħajja normali tagħna. Spiċċat, m'għandniex, vera sabolna post, imma trawma li għadna dejjem bija sempliċement oġġett mhux jinbiss anke l-oħrajn. Kulħadd jinħasal, jaqbes, traumatizzat, jgħini. Dal-moment diffiċli li għaddejjem minnu għadna għaddejjin mentalment u fiżikament. Din il-protesta li saret fl-isfond ta' sensiela ta' inċidenti f'siti ta' kostruzzjoni intemmet ħdejn l-uffiċċji tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA. Kien hawnhekk li tkellmu Andrea Kallus u Wayne Flask f'isem il-Moviment Graffiti illi qalu li l-valur tas solidarjetà għandu jiġi qabel il-valur tal-qlieħ minn siti ta' proprjetà. Ta' inkoraġġament kbir. In-nies qed juru li huma rrabjati li issa xebgħu bil-kbir u jiena nemmen li jekk in-nies jorganizzaw ruhom u jżommu din il-pressjoni veru għandna t-tama biex inbidlu l-affarijiet dan il-pajjiż. L-affarijiet bħalissa sejrin ħażin ħafna, ilhom għal snin twal, sejrin ħażin ħafna li l-iżviluppaturi għandhom poter bla qies. Imma jiena nemmen u naħseb illum diġà qed naraw din il-ħaġa li n-nies meta jsemmaw il-vuċi tagħhom bis-saħħa u jibqgħu jippersistu, l-affarijiet jistgħu jinbidlu wkoll hawnhekk hawn il-ħajja tagħna fin-nofs, il-kwalità tal-ħajja tagħna, is-saħħa tagħna. Mela għandna x'nirbħu biss jekk inżommu din il-pressjoni. Graffiti saħħu li l-ħajja tan-nies għandha tiġi l-ewwel u qabel kollox, baċċen lejn bosta mwiet li seħħew f'siti ta' kostruzzjoni fl-aħħar sena u nofs. Kien hawnhekk fejn inżamm mument ta' silenzju mill-folla. F'din il-protesta ħadu sem bosta organizzazzjonijiet fosthom is-Soċjetà Arkeologa Maltija, il-Bicycle Advocacy Group, Din l-Art Ħelwa, Flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Futur Ambjent Wieħed u Repubblika fost l-oħrajn.